ma' tfal li għandi jien fija inqatta ħafna jiem kull jum xi avventura żgur fil-klassi fuq xogħol jien inkun fil-klassi trid tkun paċċirinew ma' tfal li bil-basti tabbew xi drabi kelli nkun anka skarban għax bis-sarbun imqatta ġew mid-dar fil-klassi tfal għandi minn kull ġens li f'Malta rnexxielhom jiksbu wens minflok għallimt tispiċċa traduttur li kieku kont Brussell illum senjur fil-klassi ma' tfal tal-klassi kuljum b'xi talima fil-klassi fuq kemm il-ħajja saram ta' fuqina fil-klassi inkun Samaritan għat-tfal li bla ikel ġew mid-dar u kemm il-darba l-ħobs tiegħi qassamt kont naqla kemm xammisni għamil turbant fil-klassi ssib li minn kull reliġjon kollha kbur imbija kull nazzjon ma' xulxin it-tfal tarhom jirraġunaw fuq reliġjon l-adulti jisparaw fil-klassi ma' tfal tal-klassi kuljum b'xi talima fil-klassi fuq kemm il-ħajja saram ta' fuqina fil-klassi kelli nkun flok ġenitur timmallim li ħadd l-ebda lettur u tara tfal bluġieħ ta' sim il-qalb fil-klassi tallim tindura talb fil-klassi ma' tfal tal-klassi kuljum b'xi talima fil-klassi għax li talima żgur li għalina fil-klassi ma' tfal li għandi jien fija inqatta ħafna jien kull jum xi avventura żgur fil-klassi fuq xogħol jien inkun ma' tfal fil-klassi tiegħi ta' kuljum ejja fil-klassi hemm inkun. Grazzi. Thank you.